Ħanaqraw minn Mattew, kapitlu 5, komplu fil-pritka ta' Sidna Ġesu fuq il-muntanja. Mattew 5, vers 27 sa 30. Smajtu li ngħad tikkommettix adulterju. Imma jien ngħidilkom li kull min ħares lemmara biex jitlebleb għalija jew biex jixtieqha diġà jkun ikkommetta adulterju magħha f'qalbu. U jekk għajnek illa min jatfixklek aqlaħħa u xi talbot minnek għax jaqbillek li wieħed mill-membri tiegħek jintilef u ma jinxteħid ġismek kollu fl-infern. Jekk idek illa min jatfixklek aqtaħħa u xi talbot minnek għax jaqbillek li wieħed mill-membri tiegħek jintilef u ma jmux ġismek kollu fl-infern. Amen. Missieta smawiet. Roddulek ħajr illi fil-tjieba bl-qis tiegħek inti tajtna lill-leżes u l-aħjar tiegħek l-ibnek Ġesu biex ikun għalina il-profeta il-kbir mibgħut mis-sema sabiex jgħaddilna l-kliem tal-ħajja, kliem ta' istruzzjoni, ta' gwida, ta' kmand, ta' twissija sabiex aħna nagħtu każ u nwieġbu għat-tagħlim awtorevoli tiegħu. Roddulek ħajr tal-li tajtuna wkoll bħala il-sultan fuqna, sultan li kapaċi jiddefendina u iħarisna mill-għedewwa kollha tagħna u jaħkem fuqna bil-tjieba u l-fedeltà tiegħu. Fuq kollox, roddulek ħajr għalih tal-li tajtuna wkoll bħala l-qassis il-kbir tagħna illi b'sakrifiċċju wieħed offra lilu nnifsu biex ipatti għal ħtijiet kollha tagħna għaliex ta' bilħaq aħna naħtu gravament qudiemek. Aħna l-koll imħassra fil-qalb u l-azzjonijiet tagħna u kliemna jikxifna wkoll. Jikxef il-natura depravata tagħna. U għalhekk nitolbuk maħfra missier u nitolbuk ukoll qalb illi kapaċi tisma' bla ma tirribella m'aktarx li tkun disposta, tkun lesta illi insegwu il-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk mulej iftilna widnejna, għatina qalb reċettiva, ħalli il-kelma tiegħek ma taqax bħalli kieku żerrija fuq art bil-blat, imma żerrija li taqa' fuq art maħruta, ħamrija radba illi kapaċi tirċevija biex tagħti l-frott tagħha. 30, 60 jew 100 skont il-proporzjon tal-fidi li inti jogħġbok tagħtina. U dan tolbuh ġibnek Sidna Ġesu. Amen. Biex Ġesu Sidna juri kif tolqotna il-liġi talla, hawnhekk jagħżel kmandament mill-10 illi Alla ta' minn fuq il-muntanja Sinaj u jiżvolġih u jurina kemm ta' bilħaq aħna ksirnieh il-kol kemm aħna. U allura ipoġġina f'pożizzjoni ta' tallaba illi bdejna vojta nersqu lejn Alla illi fil-ħnina tiegħu wkoll lest li jaffrinna. Huwa dispost li jaffrinna. Il-kmandament magħżum minn Ġesu huwa tikkommettix adulterju. Tagħmilx adulterju, kun fidil mal-mara illi iżżewwiġt. Issa biex nitkellmu fuq l-adulterju rridu nifhmu x'inhu żwieġ l-ewwel ħaġa ġifiera. Żwieġ illi mill-issa nara il-maġġoranza tagħna ninsabu involuti fih bħala koppja u kultant xi ħaġa tkun fiha u tinsa fi xied. U tajjeb għalina bħala Kristjani aktar u aktar f'dan iż-żmien pluralistiku u materjalistiku li qegħdin ngħixu fih fejn kollox jgħaddi, fejn il-żwieġ huwa kalpestat, fejn in-nies tad-dinja qegħdin jesperimentaw bih ukoll. Biżwieġ xi ħaġa li ordna u għamilha Alla m'għandna ebda dritt illi nillapazzawha u nirranġawha skont il-kumdità tagħna. X'inhu huwa żwieġ? X'inhu eżattament iż-żwieġ? Iż-żwieġ huwa patt pubbliku u solenni. Huwa patt fejn inti se tidħol f'lega fi ftehim solenni jekk inti raġel mal-mara illi inti tkun għażilt. Huwa patt pubbliku u solenni bir-raġel wieħed, u mara waħda
li fih minn rajhom, ġifieri mingħajr ħadd ma jġielhom, iwedu quddiem Alla, ovvjament jekk huma Kristjani, u jwedu wkoll quddiem is-soċjetà li jimxu fil-kumpanija u unjoni intima flimkien fi kwalunkwe ċirkostanzi li jistgħu jinqaraw fil-futur. Dan huwa il-kunsens ta' żwieġ li ħankunu ta' xulxin, ħanservu ta' kompanija għal xulxin il-bqija ta' umorna. Allura hemm ċerta avventura, hemm ċerta riskju, però min jidħol għaż-żwieġ għandu jkun matur biżżejjed illi jagħti din il-wegħda bil-ħsieb illi ma jiksirix. Tajjeb? Allura il-żwieġ għandu jkompli sakemm il-mewt tifridhom. Kull perverżjoni ta' din il-pjanta oriġinali tal-Alla, inkluż id-divorzju, il-promiskwità sesswali u l-attività omosessuali, teqret kemm l-individwi kif ukoll il-familji, iddajjef fis-soċjetà u speċjalment tiddiżonora lill-mulej Alla tagħna. Din hija definizzjoni biblika ta' żwieġ. Ma għamiltix jien imma l-Iskrittura meta titkellem fuq iż-żwieġ dan huwa l-ħsieb. Raġel wieħed ma' mara waħda jibqgħu fidili lejn xulxin tul ħajjithom kollha avolja jinqala l-maltemp. Avolja jinqala l-awġ u kwalunkwe ħaġa oħra. Primarjament Alla waqqaf iż-żwieġ għal ġid u lena tal-bniedem. Ovvjament nisimgħu ħafna kummedjant illum jiċċajtaw biż-żwieġ u l-pubbliku jitħaq bħalli kieku mhux xejn. Ordinanza sagra tal-Alla tajjeb illi qed tiġi kkalpestata, qed tiġi anke n-nies m'għadhomx jemmnu fiż-żwieġ, nara fis-soċjetà tagħna, ħafna ġuventur tfajliet imorru joqogħdu flimkien indefinittivament sakemm jixbgħu. M'hemmx dak is-sens ta' commitment ta' impenn ta' sakrifiċċju li jien ħanejx għalik u int ħatgħix għalija. Però Alla l-għan oriġinali tiegħu kien li l-bniedem rid jagħmlu ħieni meta ra l-Adam waħdu u avolja iltaqa' ma' diversi annimali tajjeb Alla qal mhux sewwa li l-bniedem kun waħdu. Nagħmillu kumpanna, nagħmillu companion, sieħba, illi taqbel għal miegħu, illi tikkorrispondi miegħu. Xi ħaġa li bniedma li huwa għandu bżonna daqskemm hi għandha bżonn lilu. U għalhekk il-bniedem huwa maħluq raġel u mara fuq ix-xbija tal-Alla. Allura Alla ħalaq iż-żwieġ għal kumpanija ta' xulxin. Ir-raġel ħajservi kumpanija għal martu u viċeversa. Fiżikament, fil-fatt li dawn qed jgħixu taħt saqaf wieħed, qed jieklu l-istess mejda u qed jixxerjaw ukoll l-istess sodda. Allura fiżikament huma ħaġa waħda flimkien m'għadhomx tnejn imma saru laħam wieħed. Imma wkoll kumpanija xulxin mentalment, jiġifieri se ipartu u jiddiskutu il-problemi u l-idejat tagħhom flimkien, tajjeb, soċjalment u spiritwalment. Għalhekk il-Bibbja tgħidilna li Kristjan għandu idealment jiżżewweġ Kristjana bħalu biex il-madmat ikun indaqs, biex ikollhom l-istess ideoloġija, din iservu l-istess sit u mgħallem wieħed Ġesu Kristu. Allura fiż-żwieġ se jkunu imxierka flimkien u jistgħu jħobbu jfarġu lil xulxin fl-ogħla livell u jservu ta' għajnuna. Niftakrux qal Alla fil-bidu, nagħmillu għajnuna li taqbel għal miegħu l-Adam. U d-dikjarazzjoni tal-Alla minn dakinhar kienet li raġel ħalli l-missieru l-ommu jingħaqad ma' martu jew aħjar jinkolla ruħu ma' martu u jsiru tnejn laħam wieħed. Għandek l-idea li dawn issa huma ħaġa waħda flimkien. Meta twaħħal karta moħra bil-kolla jekk tinxef il-kolla ma tibtur tagħhom tagħhom it-tnejn. Il-żwieġ jagħmlu Alla u għamlu Alla għajnuna reċiproka ta' xulxin. Allura irridu nsaqsu dan l-għan tal-Alla dejjem jintlaħaq inħarsu lejn anfusna u lejn ħadd ieħor ngħidu bid-dispjaċir li le, mhux dejjem jintlaħaq. Fiż-żwieġ ħafna drabi tidħol il-frustrazzjoni peress li r-raġel u l-mara jgħixu flimkien u ma intimi flimkien
jibdew jaraw id-difetti ta' xulxin ħadd ieħor ma jafux bihom. U żball komuni li nagħmlu huwa nippruvaw nibdlu fil-każ tiegħi nibdel lil Marti. U Marti tipprova tibdel lili. Tkun tridni li nirranġa, tkun tridni illi ngħaddi l-qudiem, illi dak il-vizzju naqtaw. U dik l-aħħar ħaġa nistgħu nagħmlu. Il għaliex mhux tal-li ma nistax nibdel lil Marti jiena, għas kapaċi nibdel lili nnifsi. Jien dipendenti fuq il-grazzja ta' Alla biex ninbidel jien. Għaseb wara illi jiena ngħid il-Marti b'sempliċi kmand qed tibqax tagħmel hekk. Allura tidħol il-frustrazzjoni u da kollu maħabba l-istat midneb tal-bniedem. Aħna l-koll, kemm aħna waqajna l-isfel mill-glura ta' Alla, u l-meravilja llum hija kif il-bniedem jirnexxielu bil-grazzja ta' Alla jgħix fiż-żwieġ. Jgħix fiż-żwieġ. Prattikament għandek żewġ midinbin u allura għandek żewġ min nies li huma imperfetti tajjeb illi qed jirnexxielhom jgħixu flimkien. Din allura hawnhekk li tinħoloq din it-tensjoni fiż-żwieġ. Pastor Timothy Keller għandu dan il-ħsieb sabiħ fejn jgħid hemm raġuni għala żwieġ fih tant uġieħ u frattant huwa meraviljuż. Vera? Iż-żwieġ fih l-uġieħ imma wkoll huwa attraenti. U l-parti l-beta tal-bnedmi żewġu, vera? Huwa tajjeb li tiżżewweġ, huwa tajjeb ukoll tirraġuna l-Iskrittura li tibqa' għażeb, jekk inti is-sejħa tiegħek li tibqa' single, tajjeb għala le. M'għandniex inħarsu lejn nies li jibqgħu single bħalli kieku dawn huma difettużi jew għandhom xi ħaġa li ħadd ieħor m'għandhomx. Le. Pawlu kien għażeb u qatta ħajtu jservi l-mulej fl-istat single tiegħu. Miżżewweġ jew le basta tonora s-sejħa u l-vokazzjoni tiegħek. Da Timothy Keller jgħid li hemm raġuni għal żwieġ fih tant uġieħ u frattant huwa meraviljuż. Għax hu riflessjoni tal-Vanġelu jgħidilna. U riflessjoni tal-Vanġelu li jnissel sofferenza u għaġeb fl-istess ħin. Aħna li lqajna l-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu. U ninsabu maħfurin u allura aħna s-saħsena d-disċipli ta' Ġesu. Tajjeb, ninsabu meraviljati kif Alla ħares lejna bil-ħniena tiegħu. Imma wkoll għax aħna d-disċipli ta' Ġesu insofru. Vera? Insofru. Allora il-Vanġelu għadan. Aħna aktar midimba u imħarbta fina nfusna mill-qatt is-sograjna nemnu. U frattant, aħna aktar maħbuba u aċċettati f'Ġesu Kristu milli azzardajna nittamaw. Fil-bidu qabel meta konna għadna fid-dlam, konna naħsbu li aħna nies okej, tajjeb, xonqasna. Tajjeb, imma meta l-Ispiritu Santu nissel dik il-konvinzjoni fil-qalb li aħna bil-ħaq midinbin, tajjeb rajna li aħna midinbin aktar mill-istograjna nimmaġinaw. Imma dal-boħra imbagħad l-imħabba tal-Alla lejna kienet aktar milli stajna nistħajlu. Iż-żwieġ huwa stampa allura tal-relazzjoni ta' Kristu mal-arusa tiegħu, il-Knisja. Il-Knisja tkun leali lejn Kristu, tobdi lilu, tħares lejh, sottomessa għalih. Dik għas-sejħa tal-mara. Kristu da parti tiegħu ħabb il-Knisja u tagħlu nnifsu għalija. Dik hija s-sejħa tar-raġel. Ir-raġel huwa msejjaħ biex ikun ir-ras tal-familja illi jagħtilu nnifsu għal ġid, għall-avvanz, għall-lena, għall-feliċità ta' martu u uliedu. Frattant, ġili jidħol il-trouble, il-gwaj, illi il-raġel jew il-mara jinsew il-weda li jkunu għamlu. Il-Bibja tiddeskrivina l-kol bħala nies li niksru l-patt. Il-patt nagħmlu ftehim imma mbagħad ninsewh. Rridu nkunu nies ta' kelmitna, nies li nonoraw il-weda li nkunu tajna. L-adulterju huwa negazzjoni ta' dik il-weda. Li inti tibda tħares tagħti wiċċ ħaddieħor, ovvjament, okkażjonijiet għad-dnub, Ġesu qal illi l-tentazzjonijiet qegħdin ngħixu f'dinja ta' tentazzjonijiet huwa inevitabbli illi jkun hemm it-tentazzjonijiet. U tentazzjonijiet kullum kien fuq il-post tax-xogħol u llum
bil-teknoloġija tal-informatika għandna okkażjoni ta' dnub kemm irridu, daqskemm tista' tafas buttuna u ssib tagħlim tajjeb fuq l-internet li joħta għalik tagħlim Kristjan Bibliku, daqshekk ieħor b'għafsa ta' buttuna kapaċi taqa' fl-ispjera jew fil-gandott tat-tentazzjoni. Ma dik id-dinja li qegħdin ngħixu fiha. U l-adulterju illum il-ġurnata huwa ċelebrat. Huwa moti la verniċ glamorizzat, mhux biss minn Hollywood imma kwalunkwe film, kwalunkwe rivista u aċċettat. In-nies illum jiftaħru illi jiena u l-partner tiegħi, mhux jiena u żewġi, jew jiena u marti. L-adulterju huwa il-Bibja tqisu bħala offiża estremament serja kontra l-istituzzjoni ta' żwieġ. Kontra wkoll allura il-għena tagħna nfusna, kontra l-glorja tal-Alla. Apparti li persuna oħra hija vjolata, hija attakkata bil-adulterju, l-adulterju joħodha kontra l-patt ta' żwieġ. Il-patt ta' żwieġ illi Alla meta ċanfar lil-niesu fi żmien Malakija isimgħu x'jgħidilhom. Madankollu intom tgħidu għaliex għax il-mulej huwa għaxut bejnek u bejn mart żożitek li magħha ma kontx fidil għalkemm hija seħbitek, martek bil-patt tiegħek. Dik saret martek u mhux ta' ħadd ieħor tiegħek u tiegħek biss bil-patt illi jien dħalt magħha u aċċettajt biex tgħix magħha. Alla qed jixli mhux biss illud ma wkoll lilna illi kapaċi naqgħu f'infedeltà u ma nonarawx il-patt ta' żwieġ. Ġesu allura jgħid smajtu illi ngħad tikkommettix adulterju. Imma jien ngħidilkom għal Ġesu ħajmur oltre minn hekk. Ġesu ħajmur mhux sempliċement illi inti ma kommettejx l-att fiżiku ta' adulterju. Imma jgħid illi kull min ħares l-mara biex jitlebleb għalija, hemm l-intenzjoni li qed ħares lejn dan il-magazine jew lejn din il-mara fuq il-post tax-xogħol jew kwalunkwe. Imma għandek il-ħsieb u x-xewqa. U allura tibda tibni ċertu ħolm f'moħħok. Biex titlebleb għalija diġà tkun ikkommettejt adulterju magħha f'qalbek. Daqshekk tmur fil-fond il-liġi tagħna. Il-ħars li ħares li wassal għal konkubixxenza, ix-xewqa fil-qalb, xewqa ħażina fil-qalb. Ħafna drabi it-trabil jibda dawn l-għajnejn li huma x-xadba għal ġewwa. Ġob kien għarif biżżejjed u qal għamilt patt ma' għajnejja. Għamilt patt ma' għajnejja. Kif mela nista' inwaħħal ħares fuq xebbal? X'kien il-patt tiegħu? Li jkun fidil martu. U ma jagħtix okkażjoni li hu nnifsu, anzi jiskansa l-okkażjoni biex jibqa' fidil martu. Il-żena, l-immoralità titnissel fil-qalb li għaċ-ċentru ta' l-identità u r-rieda tiegħi. Meta ngħid f'qalbi ġifieri il-vera jien kif jarani Alla. Il-problema hija illi ż-żena iż-żerrija tagħha qiegħda fil-qalb għandi d-dispożizzjoni diġà fil-qalb għaż-żena. Qed tifhem? U allura jekk jien nagħlifha dik iż-żena b'dak li jaraw għajnejna ħanaqa. Ġesu jiddeskrivi jatina daqsxejn psikoloġija umana per eċċellenza. Jgħidilna biex nifhmu lil nfusna. Isimgħu, f'Matteo 15 vers 19. Jgħidilna illi mill-qalb jiġu il-ħsibiet il-ħżiena u hemm il-ħsibiet il-ħżiena illi inti qed mhux biss taċċettom qed tikkoltivhom qed tieħu pjaċir bihom ħsibiet il-ħżiena. Il-qtil, l-adulterju, iż-żena, is-serq, ix-xhidiet folots, id-da. Dawn huma l-ħwejjeġ li jniġsu l-bniedem. Dawn huma l-ħwejjeġ. U minn fejn jiġu?
ma tistax twaħħal għax fit-television jew l-internet minnek innifsek jiġu. L-affarijiet ta' barra huma l-okkażjonijiet biex inti mbagħad tesprimi il-ħażen li diġà qiegħed ġo fik. Kellu raġun l-Apostlu Pawlu jgħid illi fiha nnifsi, ċoe fil-bniedem intern tiegħi ma tagħmar ebda ħaġa tajba. Ebda ħaġa tajba. Is-soċjetà tagħna llum titpenġi l-bniedem bħala Alla żgħir li għandu potenzjal enormi, li huwa bażikament tajjeb. Il-Bibja tgħidilna le. Il-bniedem huwa mħassar minn ġewwa. Huwa mħassar minn ġewwa. Il-żena titnissel fil-qalb. Dan huwa l-punt kruċjali ta' Sidna Ġesu. Darba kien hemm foreman kellu nofsu żana irġiel jaħdmu miegħu fit-triq sewwu t-toroq u wieħed Kristjan ingħaqad magħhom, sabda l-impjieg ingħaqad magħhom u mill-ewwel irrealizza li ma jistax tgħaddi tfajla jew xebba isaffrula jimbxuha ikellmuha pastas. U dan il-Kristjan mar fuq il-foreman għallu intu wkoll, għallu dan mhux eżempju li qed tingħaqad mal-bqija tal-ħaddiema flok ma tagħtihom eżempju. Għallu x'taħsibni? Għallu jien fidil l-marti da. Ftit wara wieħed mill-ħaddiema mar fuq dak Kristjan għallu żgur li fidil l-martu. Għallu jaqbillu jkun fidil l-martu għax martu għas senjura u għedditu kemm il-darba li jekk taqbdu fl-iċka l-infedeltà titilqu. Qatt m'għamel adulterju fl-apert, qatt. Imma qalbu kien qed turi x'fija u fiex tikkonsisti vera. Ġesu dan il-punt irid jagħmlilna illi imqar fl-10 kmandamenti. La tikkommettix adulterju, imma mbagħad jerġa' fl-10 wieħed jgħidilna la tixtieqx dar għajrek, il-qaddej ta' għajrek, il-mara ta' għajrek, bil-gendus ta' għajrek u l-bqija. Ix-xewqa hija kruċjali għal darb'oħra. Ġesu jikkundanna l-ħsieb u x-xewqa ħażina akkumpanjata bl-approvazzjoni tar-rieda. Ovvjament, raġel għaddej fit-triq ħajiltaqa' ma' diversi nisa. Qed tifhem u qed jarahom. Qed tifhem dik differenti għal kollox milli jara mara u f'qalbu jixtieqha. Il-xewqa ġewwiena għal pjaċir sesswali illeċitu jekk tkun ikkontemplata bla ma tkun reżistita hija dnub. U allura hawnhekk irridu nidu azzjoni l-aħwa. Nidu azzjoni fejn Ġesu jkompli jgħidilna jekk għajnek il-leminjat fixklek. L-aħħa u xita l-bot minnek għax jaqbillek li wieħed mill-membri tiegħek jintilef u ma jinxteħ ġismek kollu fl-infern. U jekk jidek il-leminija tfixklek taħħa u xita l-bot minnek. Għax jaqbillek li wieħed mill-membri tiegħek jintilef u ma jmux ġismek kollu fl-infern. Għal darba Ġesu jitkellem b'mod impressjonanti bi żgur ma ninsewx kliemu. Hawnhekk juża l-iperbole, x'inhi l-iperbole? Esaġerazzjoni, qed jesaġera biex isammar il-punt tiegħu, biex vera nagħtu każ x'qiegħed jgħid. Qed jesaġera għall-effett. Ovvjament mhux qed jordnalna li naqalaw l-għajn il-leminija u narmu għal-bot minnha. Għaliex? Ovvjament li le, għax jibqalek ix-xellugija li bija wkoll xorta waħda tista' tara n-nisa u tixtieqhom. Vera u le? Mela mhux qed titkellem b'mod litteru. Mhux qed titkellem b'mod litteru il għaliex ovvjament il-konkupixxenza x-xewqa ħażina qiegħda fil-qalb. Qiegħda fil-qalb. L-għajnejn jalfu u jagħtu okkażjoni biex il-qalb imbagħad toħroġ mill-ħama u mill-ħmieġ tagħha. Ġesu mela juża l-esaġerazzjoni apposta biex jisħaq fuq l-importanza ta' azzjoni immedjata u radikali. Jekk għandek marda, u hija marda serjissima, ma tistax sempliċement tidlek daqsxejn gwent u tagħmel faxxa u daqshekk. Għandek bżonn kirurġija, għandek bżonn operazzjoni fil-fond. Għalhekk qed jgħid aqlaħ għajnejk u armija, aqta' idejk il-leminija u armija. Azzjoni mill-qiegħ, azzjoni drastika, imbasta ma taqax fid-dnub. Għaliex Ġesu jagħtina żewġ alternattivi hawnhekk. Innotaw daqsxejn. Jew timmanka ruħek biex issalva
timmanka lek innifsek biex salva ruħek. Jew tkun fiżikament sħiħ u tintilef. Jew tkun safi fil-qalb, jew inkella l-alternattiva hija l-infern. Huwa kliem qiebes, huwa kliem illi daħħalna f'qoxritna u id-disċiplu galbat, id-disċiplu ta' vera, jażel iva illi jaqla għajnejh l-laminja u jitlifa aktarx milli jitlef ruħu. Għax x'jiswilu bniedem jirbaħ d-dinja kollha biex imbagħad jitlef ruħu stess. Allura mqar ħwejjeġ ta' valur u xejn aktar ta' valur mi dak il-leminija jien xellugi, kieku ma tantx inħoss il da għax nikteb bix-xellug u nagħmel kollox bix-xellug. Imma normalment nies jikbu bil-lemin u jaħdmu bil-lemin. Titlef dak il-leminija inti mmankat, inti sirt ħanejdu hekk limitat ħafna issa fl-attività tiegħek. Imma jaqblinna nitilfu ħwejjeġ ta' valur milli nkunu mħajra biex nkunu diżubbidjenti għal-liġi tal-Alla. Mela fil-qosor, Alla x'qiegħed jgħidilna fis-7 kmandament. Is-7 kmandament la tikkommettix adulterju, iħares lejn is-santità, iħares is-santità taż-żwieġ, ġifieri żwieġ jistmaħ bħala ordinanza qaddisa ta' Alla, ordinanza mbierka minn Alla, billi jipprojbixxi kwalunkwe attakk jew ħsara li tista' ssir lil kwalunkwe żwieġ, mhux biss l-żwieġ tiegħi, ma lejn kwalunkwe żwieġ ieħor, speċjalment bl-infedeltà tar-raġel jew il-mara. Ovvjament il-7 kmandament jgħallimna aktar minn hekk. Jirrakjedi minna illi la darba ġismi u ruħi huma tempju tal-Ispiritu Santu, allura it-tnejn il-persuna sħiħa tiegħi jeħtieġ inżomma nadifa u qaddisa quddiem Alla. Kif? Billi nkun safi fil-qalb, l-ewwel ħaġa. Irridu nimmiraw li nkunu safja fil-qalb. Tiftakru waħda mill-beatitudnijiet ta' Ġesu fil-bidu tal-priedka tiegħu. Imberkin dawk li huma safja f'qalbhom għax dawn u mhux ħadd ieħor, dawn jaraw wiċċ Alla. Allura safa fil-qalb imma wkoll fil-ħsieb Pawlu jgħidilna biex naħsbu ħwejjeġ pożittivi, ħwejjeġ tajba, ħwejjeġ ġusti, ħwejjeġ ta' tifħir, biex qegħdin nagħlfuh moħħna kuljum. X'qegħdin indaħlu, jekk ħaddaħħal il-ħmieġ, x'se joħroġ? Il-ħmieġ. Il-ħmieġ. U allura safa fil-ħsieb, fid-diskors, fil-ħars, jridu nagħmlu bħal m'għamel Ġob, patt ma' għajnejna, jridu nagħmlu bħal m'għamel Ġuseppi, meta kellu opportunità mal-mara ta' Potifar, kull darba ħarab minna. Ma se tavvanza da. Kieku waqa' għalija, se tavvanza, se tagħtu promozzjoni fid-dar tagħha, vera? Imma Ġuseppi kien sod. Allura il-kmandament ukoll jitlob minna li nippreservaw il-kastità u l-purità tal-proxmu tagħna wkoll, mhux biss tiegħi nnifsi ma tal-proxmu wkoll. Ukoll illi nistmaw kull tip ta' immoralità jew żena bħala misħuta minn Alla. Għalkemm is-soċjetà tagħna llum tirreklama u tippromuovi u ssebbaħ iż-żena u tagħmilha tant attraenti. Jew anke karozza, reklam ta' karozza hemm bżonn iddaħħal mara nofsar wiena, vera, imma din hija s-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha. Qegħdin ngħixu f'periklu rridu nirrealizzaw li qegħdin ngħixu f'dal-periklu. Rridu nistmaw kull żena bħala misħuta minn Alla. Sewwek hija bigamija li tkun miżżewweġ aktar minn mara waħda, poligamija, omosessualità, llum l-omosessualità mhux biss hija aċċettata f'Malta, imma hija promossa u hija mfaħra. Hija protetta bil-liġi ċivili. Affarijiet li kexkxuk. Meta nafu li l-gvern qiegħed hemmhekk biex jippromuovi u jħares liġijiet tajba u ġusti. Il-tip tal-proverbi jgħidilna illi ġens li jibża minn Alla huwa mbierek.
Allura kwalunkwe tip ta' immoralità, anke attrazzjoni lejn persuna tal-istess sess. Issib ħafna jsejdulek imma jiena nħossni attirat, jien raġel ħossni attirat lejn dak ir-raġel ieħor. Dak huwa wkoll dnub. U trid tirreżistih. Trid tirreżistih. Bħalma għandek raġel illi jista' jkun attirat illi jisraq mis-supermarket. Trid tirreżistija dik it-tendenza. Tiġix tgħid li twelid bija. Iva, imweldin imwaqqajn, imweldin bid-dnub oriġinali, però irridu nikkumbattu u niġġieldu u mhux nagħu, vera? Imma kwalunkwe moralità prostituzzjoni, pedofilja, vera? Inċest, bestjalità, stupru, nista' nibqa' msemmi illi tibda tiddejjaq u anke tistħi. Illi l-bniedem maħluq fuq xbija Alla jasal ilu jivvinta l-ħażen. Biħsar tiegħu nnifsu, biħsar tiegħu nnifsu. U bir-raġun Bibja tgħidilna fir-Ruman wieħed Alla telaqhom għal faħx tal-passjonijiet tagħhom nfushom. Id-dinja tagħna tinsab taħt ġudizzju minħabba l-impurità tagħna, però Ġesu dejjem ifakkarna li hemm il-maħfra, hemm il-ħniena għal min jixtieq il-ħniena mingħand Alla. Il-kmandament la tikkommettix adulterju wkoll qiegħed jgħallimna biex nevitaw kumpanija illi tħajjarna għall-impurità. Da mhux biss fost l-istudenti li bil-forsi jagħmluha flimkien, imma anke nies rġiel maturi u nisa maturi li qegħdin jaħdmu ma' ħadd ieħor jekk il-kollega tiegħek sibu biex jgħid iċ-ċajt pastas u jixel l-immaġinazzjoni tiegħek, evitaħ, ċanfru bil-kelma tajba. Nevitaw l-kumpanija ħażina kif ukoll l-influenza li tqanqal fija it-tentazzjoni għaż-żena. Il-Bibja għandha stand qawwi, ċar u huwa għall-aħjar tagħna. Is-sesswalità tagħna jeħtieġ nużawha biss fl-ambitu taż-żwieġ. U imkien aktar. U qatt aktar. U ma ħadd aktar. Espressa biss fi żwieġ b'rispett u mħabba. Allura, aħna li aħna miż-żewġa nixtieq nagħtikom 3 għajnuniet hawnhekk. L-ewwel ħaġa, ikkoltiva żwieġ tiegħek. Ilikx miż-żewġ sena u allura għadek dak il-frifet joqomsu ġol istonku tiegħek għax għadek ferħan biż-żwieġ. Jew ilikx miż-żewġ 30-50 sena. Iż-żwieġ huwa bħal dak il-ġnien li tikkoltivah kuljum. Jekk tħallih ġimgħa tibda tila l-ħurrieqa law u l-ħaxix ħażillaw. F'temp qasir dak il-ġnien il-fjuri li kellek darba jinxfu u minfloku ikollok biss ħaxix ħażin. Għaliex għax tkun ittraskurajtu. Jeħtieġ li nikkoltivaw iż-żwieġ, nieħdu ħsiebu, nindokrawh u ntejbuh. Kif? Billi l-mara, pereżempju, iżżomm il-prijorità tagħha kif għandha tkun. Pietru jgħidilna t-tiżjin tagħkom in-nisa għandu jkun il-persuna moħbija fil-qalb. Bil-kwalità inkorruttibbli ta' spiritu manswet u kwiet. Li fajnejn Alla jiswa wisq. Għax hekk ukoll fl-imod din-nisa għad-disin li ttamaw f'Alla kienu jżejnu lil anfushom billi kienu sottomessi għall-irġiel tagħhom stess. Kienu sottomessi. Kellhom ċertu rispett lejn żwieġhom. Imma mbagħad ukoll l-irġiel bl-istess mod ikompli jgħidilhom Pietru. Amru man-nisa tagħkom skont it-tarif, ġifieri tipprova tifhem lil martek. Li dejjem sfida għax qed tipprova tifhem persuna oħra. Għalkemm qed intgħixu flimkien, però għandha l-idejat tagħha, għandha l-frustrazzjonijiet tagħha, għandha l-ansjetajiet tagħha, l-biża' tagħha. Tajjeb, kultant tgħid minn hekk qed tibża' għalik ma tagħmel sens, imma prova fihimha. Prova fihimha. Pietru qed jagħtina hawnhekk parir siewi ħafna. Għejx mal-mara tiegħek skont it-tarif bħala ma' reċipjent iżjed dajjef la darbu mal-femminili, fil-waqt li titrattawhom b'unur.
Il-mara fil-privat u fil-pubbliku tħobb li tkun ittrattata bil-ġieħ, bl-unur, bir-rispett. Bħala werrieta magħkom tal-grazza tal-ħajja, ħalli t-talb tagħkom ma jkunx infixkal. Dik l-ewwel ħaġa. Irridu nibqgħu ninvestu fiż-żwieġ tagħna. It-tieni, iċċaħħaġġ il-martek jew il-żewġek mir-relazzjoni sesswali. Għax tkun qed iġġarbu ifittex sodisfazzjon band oħra u mhux ħanajt iżjed. Huwa kmant mingħand l-Apostlu Pawlu illi l-koppja m'għandix iċċaħħad wieħed lill-oħra jew l-oħra lill-ieħor. U t-tielet għajnuna fittex li ssib l-għaxqa tiegħek fil-mara jew fil-raġel illi int minn rajk għażilt bħala companion għalik innifsek il-bqija ta' ħajtek. Proverbi 5. Daqskemm il-Bibja tikkundanna bla riserva l-immoralità, daqshekk ieħor tinkoraġġixxi l-espressjoni sesswali fiż-żwieġ. Hemmhekk hemm il-barka tagħna. Proverbi 5 vers 18 jgħidilna ħatkun imbierka l-għajn tiegħek u ifraħ bil-mara ta' żożitek. Ħatkun għalik bħal ċerva maħbuba u għażiela ħelwa ħalli sidera jaxqek kull ħin u ħadd issaħħar dejjem b'imħabbitha. Fil-Bibja qiegħda din. Alla jrid illi l-koppja tiċċelebra imħabbitha bejnietha fil-preżenza tagħha. U l-ogħla għalhekk il-prostituzzjoni jew iż-żena huma moqżiża quddiem Alla. Għax is-sesswalità ingħatat lilna biex tkun espressa bħala l-ogħla espressjoni tal-imħabba illi raġel jista' jkollu ma' persuna oħra, u ċoja ma' martu. Jalla l-mulej jagħtina l-kuraġġ biex ma naqtawx qalbna. It-triq hija dejjem jibsa, frattant il-grazzja talla hija dejjem suffiċjenti għalina. Ejjew nirrikorru għandu biex ta' bilħaq nżommu li nfusna safja f'għajnejh. Amen.